Kampanja li saret f'pajjiżna biex il-pubbliku Malti jkun imħeġġeġ jirrapporta mal-Awtorità tal-Mediċini effetti mhux mixtieqa mill-użu tal-istess mediċini ħallit riżultat. Tant li żdiedu b'mod konsiderevoli r-rapporti mal-Awtorità. Għaliex għalkemm nieħdu l-mediċini biex infiqu mhux darba u tnejn jinqalgħu każi fejn l-effett ma jkunx dak mixtieq. Tant li madwar l-Ewropa mal-200,000 persuna jmutu ta' kull sena minn effetti ħżiena tal-mediċini. Dan kollu ntqal waqt il-bidu ta' Summit Ewropew f'pajjiżna li qed jitratta l-mediċini, l-użu u s-sigurtà tagħhom, partikolarment fost it-tfal. Iċ-Chairman tal-Awtorità tal-Mediċini, Anthony Seracino-Nglot, fisser kif l-Awtorità Maltija hija proattiva ferm f'dan il-qasam u din il-laqa hija waħda f'ħolqa ta' inizjattivi. Il-mediċini anke wara li jitlu fis-suq nibqgħu naraw li ma jkunux taħsara imma li jkunu ta' iżjed ġid milli jistgħu jkunu taħsara. Fl-istess meeting qed illaqgħu ġiex kumitati importantissimi tal-European Medicines Agency, il-kumitat li huwa dak il-kumitat fuq it-tfal, il-Pediatrics Committee. Dawna ġibnihom flimkien għaliex fil-pedjatrija huwa il-post fejn iżjed għandna nieħdu ħsieb l-użu tal-mediċini. Il-mediċini jiġu studjati fuq il-kbar, ma jiġu studjati fuq it-tfal u għalhekk huwa importanti li wara li jitpoġġew fis-suq nagħtu każ kif daw il-mediċini jaħdmu fit-tfal iżjed. June Rain li tmexxi l-Kumitat li jassessja r-riski tal-farmakoviġilanza fl-Ewropa faħret l-impenn tal-kampanja Maltija fost il-pubbliku. We were delighted to hear that in Malta, the recent social media campaign to encourage members of the public to report suspected adverse reactions resulted in a greater than 100% increase in reporting rates. And it is this way in which the public, parents, even young people themselves can contribute to the safety of medicines in children. This is what we need for the future and the opportunity which the Malta presidency gives to the children of Europe. Waqt il-ftuħ ta' dan is-summit, il-Ministru għall-Affarijiet tal-Konsumatur Helena Dalli tkellmet dwar l-importanza tal-ġbir tal-informazzjoni u l-analiżi tagħha għall-użu tal-mediċini li tista' tkun ta' benefiċċju għat-teħid tad-deċiżjonijiet fuq meta l-mediċini għandhom jintużaw.